insellmulkom u ntukom merħba għal Mela, insellmulkom u ntukom merħba għal dana il-post-race review, apparentement ukoll kemm xi affarijiet li kienu qegħdin jilabu, imma insomma kif qegħdin taraw għandna bniedem li għalkemm ma tantx qed juri imma huwa ferħan se jtir min-naħa l-oħra għandna bniedem illi kull mandu btet jagħmel huwa jdoq il-marċifun ebri. L-ewwel nett għandu nsellimlek u proset. Nsellimlek Antonello. Tar-rebħa mistħoq għal-ġibtu, imma qabel ma nibdew niddiskutu ftit it-tellieqa bħas-soltu ħarsa żgħira lejn ir-riżultati li kellna ġewwa Abu Dhabi, doppietta Mercedes. Ġewwa Brażil. Eżattament, ġol Brażil. Abu Dhabi l-ġimgħa d-dieħla. Eżattament. Bej li għabdemu niflax, bej li effetti ta' disfatta, ma insomma kif. Nispera li qed tirkupra bajt bil-ħaq. Grazzi, kif qed taraw fuq il-grafika George Russell jirbaħ it-tellieqa għal Mercedes. Sir Lewis Hamilton jispiċċa it-tieni fuq it-tieni karozza tal-flexiġ tal-fidda, Carlos Sainz u Charles Leclerc jispiċċaw it-tielet u r-raba' għal Ferrari, Fernando Alonso l-ħames għall-Alpine. It-tnej ta' Red Bull, Verstappen u Perez, l-Alpin l-oħra ta' Esteban Ocon, Valtteri Bottas id-disa fuq Alfa Romeo, l-10 post għal Lance Stroll fuq Aston Martin u l-McLaren it-tnej jirtiraw wieħed fl-ewwel dawra wara inċident ma' Kevin Magnussen liħor iżjed tard bi problemi idrawliċi u l-aktar leb veloċità t-tiġrija ħalli nkun urejnilkom ukoll George Russell illi għamel ħin ta' minuta 13.785. Andrew, proset mill-ġdid, naħseb illi kienet ilha ġejja rebħa tal-Mercedes imma kienet rebħa fil-fema tiegħi mistħoqqa għall-aħħar. Ħalli nagħtu spazju lir-rebbieħ l-ewwel. Insellimlek l-ewwel nett, Antonello, grazzi s-soltu għal-lejla. Xikri xemxi tajt, għadni naqra ftit dak li rebħa mistħoqqa, il-karozza għalija l-lum deret u diġà bdiet tidher il-bieraħ ta' ma l-lum deret ċara l-aħħar. Kienet l-aħjar karozza dal-weekend fit-tliela, kemm fl-sprint li kellna l-bieraħ kif ukoll illum. Kienet tajba ħafna l-lum il-karozza, rebħa mistħoqqa, composure minn George Russell impressjonanti. Di żgur mhix l-ewwel u l-aħħar, żgur mhix l-aħħar rebħa tiegħu naħseb fil-Formula 1. Russell kien ilu jħabbat il-bib. Insemmi Bahrain 2020 li kellu sakirtu biex niftehmu. Ekku, u dis-sena toqgħod tgħid kienet għalija vera li dis-sena diżappunta Mercedes kien mhux se noqgħod indur mal-lewża magħha ma worth the wait, worth all the difficult times għal dal-moment. U nittamaw li din tkun triq tkompli tajba speċjalment tas-sena d-dieħla issa. X'iżjed li ngħid ukoll di George Russell jiena għandi niftakar il-Mercedes għabruh ma' Junior Academy lura fl-2017. Kont insegwih dak iż-żmien kien għadu fil-GP3 ġifieri laqas Formula 2 qed ngħidu, kont insegwih u kont ġasni naħseb da tajjeb għal-Formula 1. Ftakru jirbaħ il-Formula, kien rebaħ il-GP3, u mbagħad rebaħ il-Formula 2, niftakar naraħ hemmhekk. U mbagħad ħadd pjaċir li sirt naħħa jkun fil-Formula 1 mal-Williams, u mbagħad f'Settembru tas-sena l-oħra tħabbret il-ħolma sa ċertu punt nara George mal-Mercedes u għat juri xi sarraf dis-sena minkejja d-defiċenzi tal-karozza kien konsistenti ħafna fil-fatt jinsab fil-raba post fil-kampjonat u ġifieri quddiem Hamilton irridu ngħidu li l-ostakoli kollha li għadda minnhom dis-sena Hamilton xorta kien livell għoli ħafna jiġifieri biex Russell qed jelbu tant mod
qed jelbu mhix ċajta, probabbli ħajkollhom Russell probabbli ħajkollu jaċċetta r-raba post, jgħat 25 punt wara kemm Sergio Perez kif ukoll Charles Leclerc, fil-każ nitkellmu iktar tard dwarhom u jgħat 25 punt issa quddiem Lewis Hamilton. Jiġifieri probabbli Russell ċerta r-raba post, waqt li Hamilton bżiet naqra l-vantaġġ fuq Carlos Sainz għal 5 post li tajb infakkar fit-teliqa li għadda ġewwa Messiku kienet l-ewwel darba li Hamilton qabeż il-Sainz għal ħafna tliela. Fil-fatt l-ewwel darba fl-istaġun kollu. U naħseb li l-konsistenza wkoll ippremjat il-Russell li letteralment minn wara l-qabeż il-Kevin Magnussen u Max Verstappen fil-sprint. Baqa l-ewwel ma ħares lura kellu tluq tajjeb ukoll. Qatt ma vera der meddet li se jitlifa biex ngħidu kollox it-tiġrija. U kollu għal-premju tal-konsistenza fil-fema tiegħi. Infatti naħseb minn barra xi ftit laps fejn Hamilton ġeddet l-ewwel parti l-ewwel stint tiegħu tat-teliqa għandu jkun bejn xi lap 25 u 30 imma I stand to be corrected fuqha. Russell dejjem kien fil-vantaġġ, dejjem kien fl-ewwel post tixrija kollha. Eżatt kien hemm dik l-istint ċentrali għax Hamilton għamel estenda l-ewwel parti imma kif anke wkoll naħseb tajjeb ngħid ukoll, però Russell mhux qed niddubita li kienet rebħa mistħoqqa. Iżda Hamilton kien sfortunat xejn ukoll illum tajjeb niftakru bil-ħabta li kellu fil-bidu ma' Max Verstappen. Saħħa ma switux wisq il-Hamilton waqt li Verstappen spiċċa bil-front wing bir-sara, imma xorta telef dawk il-pożizzjonijiet allura biex reġa' rkuprom dam naqra u fil-verità qatt ma kellu dik iċ-ċans jerġa' jirbaħa. Anke mbagħad meta ħarġet is-safety car reġa'. Le, l-Mercedes nifhimni kienet on pace mill-bidu jiena fil-fema tiegħi naħseb illi minkejja kollox kien riżultat illi il-vleġġeġ tal-fidda kienu ilhom jaħdmu għalih. Ma stennejtx għal kollox li ħad tasal id-doppjetta ma mbagħad bejn il-ċindan ta' Verstappen ma' Verstappen bejn diversi episodi li favoraw il-vleġġeġ tal-fidda u illum id-doppjetta ġiet ġobrek li biss minkejja d-doppjetta kif anke ser naraw iżgħet il-qudiem fil-klassifika il-ħomor irnexxielhom xorta waħda jiżgiċċaw u jieħdu podju għalkemm naħseb irdu jirringrazzjaw l-istrateġija żbaljata illi għal darba kellhom ir-Red Bull għaliex żammew il-Perez fuq il-medji meta kulħadd mbagħad kien fuq it-tajers rotob u malli ħar daħlet it-tieni safety car ishom il-medji ma bdewx irendu mod ovvjament Carlos Sainz wera li huwa sewwieq validu daqs dak illi għalihom huwa il-number one driver Charles Leclerc u kiseb podju. Infakru wkoll kien ftit sfortunat illum biex ngħidu kollox bil-ħabta li kellu fil-bidu. Fuq dik se nitkellmu żjed, fuq dik ukoll se nitkellmu żjed tard la nibdew il-kapitlu. Ġifieri naħseb Sainz kien tajjeb ġifieri illum ta' ma naħseb ingħid il-ħabta ta' Leclerc storja oħra, ħanajdu hekk. 100% storja oħra żgur anki kieku ma ħabtux Max u Lewis kienet tkun storja oħra. Iva, speċjalment naħseb għal Hamilton, naħseb illum ir-Red Bull. Għas naħseb li għajt strateġija, forsi sa ċertu punt Perez, imma il-pace ma territx hemm illum għalija Red Bull deru battuti on pace illum rajthom jien. Mhux illum biss. Mhux illum biss. Anke dal-weekend, anke l-bieraħ veru. Tmiem il-ġimgħa kienu naqra off the hook ir-Red Bull bejn il-pass, bejn l-istrateġija x'ina. U bejn is-sorpriża tal-ġimgħa wkoll li Magnussen spiċċa pole. Ironikament il-kaos. Kawża ta' Russell. Mela, x'inhu? Ironikament. U Russell spiċċa rebaħ u Magnussen aħjar ma ngħidu xejn dwar l-ismar illum.
Ma insomma, il-bqija finni, xorta riżultat tajjeb għal Ferrari li jispiċċaw it-tielet u r-raba' għaliex Ekku, fil-fatti, illimitaw id-danni. toqgħod tajt, il-limitaw id-danni u probabbli mhix ċerta żgur, żgur li qatt mhix ċerta, ma probabbli għamluha probabilità kbira li iva għalmenu fil-każ tagħhom qed ngħid jiksbu dak it-tieni post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Eżattament, u parzjalment isalvaw l-istaġun, riżultat tajjeb ukoll. Appunt. Se naqbes ftit il-klassifika għall-Alfa Romeo illi Iva. għall-soddisfazzjon tal-ħabib tagħna Wayne Micallef li minnaw Insemmulu minn hawnhekk. ġabu riżultat tajjeb bid-disa posta Bottas u anki Stroll illi ġab punt ieħor minn fuq l-Aston Martin anki hawnhekk Stroll approfitta minn nuqqas ta' Vettel illi ġralu wkoll bħal L-istess problema bħal Perez. l-istess problema bħal Effettivament, Perez il-medji mandra marru fl-aħħar parti. marru bil-medji u ma rendewx. Vettel li kellu riżultat tajb ħafna ħin minnhom kienu koll anke l-ħames. Ejja, kien għaddej tajjeb kieku fit-taliqa kollha tista' tgħid kif ħarġet dik is-safety car. Eżatt. Sfaxxa. Strateġiji apparti naħseb illi kellu telliqa ħażina. Mela hemm naqtaw ftit mill-ewwel parti se mmorru għal intermezz mużikali li bih nistgħu wkoll introduċu s-tieni parti ta' dan il-programm jekk tippermettu li dejjem. Dak huwa jien li qed nagħmel il-funeral għar-raba' post jew tal-ftit ta' miet ta' raba' post illi kellna il-McLaren illum. Żewġ DNFs. Jiġifieri tkun titnej kienu t-tortana, Andrew ma nafx taqbilx miegħi fuq għad il-biċċa tax-xogħol. Ricciardo għamel pudina fuq Magnussen. Però hemm ironija dwar dik. Kienet torti għaw il-ħabta ġili, imma probabbli mingħajr Magnussen spiċċa sfortunatament għalih ukoll spinja u spiċċa kienet jirriversi allura. U spiċċa salla bil-Ricciardo, il-ħabta fiha infisa probabbli ma kienx se tiswieħ wisq Ricciardo, apparti forsi xi penalità, imma bħadd kif ħabtu Magnussen spiċċa mdawwar u kien he was rolling back biex ngħidha bl-Ingliż u Ricciardo pratikament ma kellu kien fejn imur. Issa beħa hija l-kwarta qabel kien qed jiġi intervistat minn Rachel Brooks ta' Sky Sports u beda jgħidilha points Ħammur nieħu and pjaċiru. fun. Issa dik hija l-fun. Fil-fatti għalu għandiku fil-kommentarju Crofty u laqsna fux Crofty u Eżatt, jekk dik hija l-fun għalik Danieli kuna fil-li madwar 13 sija aeroplan. Alright, ġo Malta kien hemm min kien qed jidajlek dak il-ħin. Ħankun dirett ma nistax nkun dirett għal kollox. Veru kien torti għaw il-ħabta ma u kol kien sfortunat li ma spiċċa Eżatt. li spiċċa barra. Il-weekend iswed tal-McLaren kompla Lando Norris illi konet tkellmu qabel ma ħriġ non-air. Inti bdejt tgħidli it-torta Lando. Jiena fil-fema tiegħi rajtu racing incident, imma forsi dawk li jaraw is-serje se jifhmuni żgur, volliri ħalli noħloq naqra polemika wkoll fuq il-biċċa tax-xogħol, kif wieħed ma jistax jippretendi li jara penalty favur l-Inter jingħata kontra l-Juventus, daqstant ieħor ma tistax tippretendi li l-FIA missa tikkastiga l-McLaren fuq incident kontra l-Ferrari. Jiena li jekk il-racing incident taw it-tort il-Norris, u mbagħad ġara li ġara bej il-problemi fil-steering wheel, bej il-problemi fil-hydraulics,
U prattikament sa dan it-tant it-tnejn tal-Alpin żgiċċawlna bħas-soltu u raba post nistgħu ngħidulu ċaw ċaw u baj u kif rajtu wkoll faqqajna intermezz funebri li anki issa kif nistgħu wkoll naraw il-klassifika tal-kostrutturi u mbagħad nerġgħu nduru fuq il-klassifika tas-sewwieqa meta tqis li 21 punt bejn l-Alpin u l-McLaren prattikament naħseb laqqas jekk nagħmlu n-novena tal-Madonna tal-Ord mhu se jirnexxilna naqilgħu lil-Alonso u l-Ocon minn hemm. Meta wkoll il-bieraħ jiena stess kont qiegħed ngħid wara t-tellieqa jeħtieġ napprofittaw għax daw kellhom xi jgħidu bejniethom u fil-fatt anke rajnija fit-tieni safety car meta Ocon dwar team order Ocon u terġgħu tajt tara minn fejn bdew l-Alpin. Eżatt. Ocon beda jeqret Għalija xorta pretendejt li jirkupraw sa ċertu punt ma għara kif splikaw. Jgħat ma t-timtijaw għax t-timtijaw beda jgħidlu hold station. U Ocon għallom li irrit naqbess li spiċċa qabżu xorta. Eżattament, imma Alonso nafu il-kapacità kbira tiegħu. Alonso kellu vantaġġ tajjeb bit-tires, Infatti anki jaffronta fil-virtual safety car. Anki jaffronta Bonet jgħidilna li dak il-pace kien tal-bliħ illum. Iktar mill-pace tal-bliħ from iktar il-kapaċità ta' dan is-sewwieq fuq il-kumment tal-ewwel jien ma naħra ebda flok fit-tajjeb u fil-ħażin dejjem irridu nidru għattim li nżommu magħna u hawnhekk ukoll jiġi l-kumment tal-ħabib tiegħi Mark Schembri illi f'wieħed mill-programmi li kellna qabel il-YouTuber Juventin qalilna mhux faċli tidher wara telfa u llum iva dat diskors kien qed jidru f'widnejja imma fit-tajjeb u fil-ħażin aħna nidru dejjem. Jiġifieri hawnhekk għandna kummentuhom minn Efrom li qed jgħidilna strateġija on point insellem ukoll lil Efrom tal-li qiegħed isegwi wkoll dan il-programm ta' reazzjoni. Jiġifieri. Kummenti ieħor li xtaqt insemmi, kien hemm naqra ta' inċident ukoll diplomatiku fil-kamp ta' Red Bull illum. Forse hawn xi supporter ta' Red Bull li jrid qed jisma' dal-programm ukoll jista' anki jintervjeni Verstappen Perez meta it-tim talab lil Max biex iċedi postu u Max għallhom le. Għallhom le u baqa' jżommi biss fin-naħa l-oħra tal-kamp Leclerc beda jnewwaħ mat-tim tiegħu aħsbu fil-kampjonat, aħsbu fit-tieni post ġalu l-Sainz iċedili. Kontrasti bejn iż-żewġ garaxxijiet. Mela, naħseb ħanmur fuq il-punt ta' Charles Leclerc dwar it-team order. Kien hemm raġuni ovvja għalfejn ma kellhomx ma setawx jagħmlu anzi u ma għamluwiex. Għax Alonso kien viċin ħafna ta' Charles Leclerc u malajr seta tmur ħażin il-biċċa għax alright, forsi kien jaqbes il-Sainz ma kienet tiġi Eva, allura infatti għalhekk qalu ma ħallewx ma tawx it-team order hemmhekk ta' Verstappen u Perez. Jera, imma apparentament jekk hawn xi supporter ta' Verstappen taf għalfejn. Qabel ma tkompli jekk hawn xi supporter ta' Red Bull qed isegwina nixtieq nisimgħu tiegħu fuq, kompli Andrew. Allegatament, qed naqra tweet mill-ġurnalist Eric Van Haren, Olandiż, allegatament Perez qal li iktar kmini fl-istaġun ġewwa Monte Carlo, tiftakar li ħabat fl-aħħar tal-qualifying u spiċċaw red flag. Perez u Verstappen, fakkajnu. Perez kien. Perez kien spiċċa qudiem Verstappen f'dik il-kwalifika. Għandi idea, ajwa. Apparentament ammetta kien dak iż-żmien lil Helmut Marko u Christian Horner li Perez kien ħabat apposta dikinhar u apparentament Verstappen ma nesijiex. Rriti pattilu bekk. Rriti patti kera, ġifieri, dejjem jekk vera din biex inkun qedlek kollox. Ejja ngħidu ngħidu l-sors ġej mill-Olanda, voldiri naħseb aħjar nsibu sors ieħor. Għax ovvjament l-Olandiżi ħajaqbżu għal Max.
Imma naħseb għandi feeling li tibatu messaġġ. Għax ma nafx. Ma naħsebx li għax jaqbżu għalih, qed jgħid ir-raġuni jekk ngħidlek, mhux qed nitolf jekk għandux raġuni jew le, ta' għala Verstappen għamel li għamel. Mhux qed jiġġustifika, qed jgħid xuwa mifhum li ġara dejjem. Le, u fil-fatt int qed titħaddet is-sewwa ma ifhem. Kieku għala xi ġurnalist Ingliż kont nemmina iżjed jiena dil-biċċa tax-xogħol. Mela, nagħtu naqra ħarsa lejn klassifika tas-sewwieqa wkoll għaliex il-ħin ukoll qiegħed itir. Max Verstappen 391, Charles Leclerc u Sergio Perez 290, Leclerc għandu rebħa vantaġġ. George Russell 265, Sir Lewis Hamilton 240, Carlos Sainz 234, Lando Norris 113, Esteban Ocon 86. Almenu is-seba post jidher li hu salf. Għandu jkun salf żgur. Salf 27 żgur. punt. Hemm 27 u l-massimu huwa 26 li sta' Eżatt, jinkiseb. wara is-seba post almenu huwa salf. Ejja ngħidu u anka laqas kieku ċaż li Ocon jirbaħ. Dak ngħidu 26 jekk jirbaħ Ocon. Le, mhux hekk almenu Ma is-seba. xorta ċert minna. Salf naħseb li bis-saħħa tal-punti li ġibna kmieni u bis-saħħa tal-podju li ġibna fimola, għax kieku. Ħafna fatturi Norris veru konsistenti, m'hemmx fejn dur dis-sena. Le, eżatt. Naħseb Alpin kellhom ħafna unreliability ukoll. Naħseb dik iktar ġiethom tajba ħafna l-McLaren. Ġiet Imma favorita. insomma. Eżattament, u mill-bqija Ħanħallik tajt il-Constructors Championship Standings issa Le, mbagħad. le, ma kon għatfadal xi punti x'naddi fuq il-dan, il-battalja tat-tieni post issa f'Abu Ekku. Dhabi ser tkun waħda interessanti jekk kif għandna lil Leclerc u l-Perez b'290. Interessanti sa ċertu punt, imma insomma. Leclerc kif imni. It-tieni kif jgħidu bl-Ingliż, second is the first one to lose. So, Eżattament, imma il-mod kif qed jafsu għalih issa t-tieni. even, tipprova tikseb l-aħjar riżultat dejjem għalik innifsek ta' ma nkunu onesti. L-ebda ħlif Max Verstappen minnhom, wieħed minnhom ma kiseb dak li verament xtaqgħu dis-sena. U anki Jiġifieri- meta tqis il-Andrew l-ħafna jgħat li kellna ġewwa Randello illi din hija Skur, s-sena tal-Ferrari. U speċjalment fil-bidu kellhom il-karozza, Eżatt. kellhom il-karozza u ma ħadux vantaġġ li vera misshom ħadu. Anzi, Voldiri, anzi b'xi mod jidher li wara tal-lum se jsalvaw it-tieni post. Mela, Ifhem, frankament li bil-kemm li laqqas għadha konfermata li ħajspiċċaw imqar it-tieni il-Ferrari diżappunt fiha nfisha. Imma insomma. Ifimni, prattikament il-Mercedes iridu għall-inqas itellaw karozza fuq il-podju. Mhux probabbli żewġ karozzi fuq il-podium. Eżatt. Jekk almenu mhux waħda brebħa u u t-tieni probabbli waħda. rebħa jridu. Eżatt. Jiġifieri. Rebħa u podium doppja u liħor fuq il-podium. U mbagħad kważi li l-ebda Ferrari ma jiżbuċċa fuq il-podium u xorta ta' Ibsa. biex ibsa kważi jridu jew rebħa u jew Ferrari wieħed minnhom ma jispiċċax it-tellieqa. Ma nafx il-għala ta' fiex niftakar Andrew. Is-sena l-oħra, meta ġibna d-doppjetta f'Monza u l-Ferrari xorta serqu balla punti li mbagħad swewhom biex ħadu t-tielet post. Voldiri. Però vera ħarbu kienu lejla ħar lejla. Eżattament, le ma fl-aħħar armejna x-xogaman. Jgħadda. Sviluppaw ħafna l-Ferrari fil-fatt ħarbu ħafna minn mal-McLaren, infatti kważi b'telli għatu sper kienet kważi ċertezza. Le, eżatt, infatti aħna wara Russja armejna x-xogaman. Di 19 li għandek bżonn realistikament. Kważi l-ewwel u t-tieni terġa' u mbagħad xi ħadd minnhom ma jispiċċax it-tielet biex ikollok ċans għax il-massimu li jista' jiġi skurjat huwa 44. Eżatt. U dak jekk tieħu l-bonus point tal-fastest lap, infakrek li jirnexxilhom jagħmlu llum il-Mercedes għal biex jiċċaraw.
Għattilet tella konsekuttiva. Ek minn s-sers. Iva, George Russell veru, tilet teliqa konsekutiva li spiċċa bil-fastest lap. Qed neskludu l-sprint, Iva, imma l-sprint laqas kieku ma tingħatax il-bonus point. Għalek, jiġifieri. L-LDM tajdu t-lila il-Grand Prix ta' nar il-ħadd. Iva, jiġifieri veru minn daqshekk, imma ejja ngħidu jiksbu 44. Kieku tispiċċa it-tielet u r-raba' Mbagħad għandek 27. Hekk. Jiġifieri vera mbagħad hemm il-pressjoni imma mhix ċertezza ħajksbu l-ewwel u t-tieni. U nippretendi risposta hemm ir-Red Bull il-ġimgħa d-dieħla. Le mhux hekk fimni. Ir-Red Bull irridu jalqu l-istaġun bil-kbir bħal żguru. ħajprova jara l-istaġun bil-kbir. U mhux kollha. Abu Dhabi fl-aħħar tellieqa tal-istaġun fejn. U l-aħħar tellieqa għal Sebastian Vettel. ħatkun. Mux se nikdeb nkun ftit emozjonata naraħ jitlaq. Ifimni, ta' ħafna l-sport Vettel, pero ħafna l-sport. Fuq nistaw kol anke nitkellmu il-ġimgħa d-dieħla nistedilkom minn issa huwa li l-ħotleb ta' nhar il-ħamis ser tkun fuq l-Aston Martin ta' Vettel għamililna l-kollega tagħna Wayne McCallef. U koll ovvjament biex anki aħna bil-mod tagħna. U l-aħħar ngħidu l-aħħar tliela, l-aħħar tliela ta' Sebastian Vettel ngħidu ejja nassumu ma jerġax jirritorna fil-Formula 1 once li la darba jirtira. Jaf tkun l-aħħar tliela għal Ricciardo fil-Formula 1 għal kollox. L-aħħar tliela tiegħu żgur mal-McLaren. Eżatt. L-aħħar tliela tiegħu potenzjalment fil-Formula 1 għal kollox. Probabbli se tkun l-aħħar jider li se tkun l-aħħar tellieqa għal Mick Schumacher ukoll. Wara ħafna jgħid li kellna mill-kamp tal-Ferrari li hu the next world champion. Fil-fatt il-kelma hija li ħadd li se jitħabbar it-tieni sewwieq tal-ħas il-ġimgħa d-dieħla iżda il-favorit huwa Hülkenberg, l-indikazzjonijiet huma ifhem il-ħas dejjem se tkun ma tantx hemm mażliet ta' meta ngħidu kollox. Ma nafx kont immur għal sewwi ieħor, Hülkenberg huwa overrated dina. Jiena għalija ironikament se ngħid li huwa naqra mit-tnejn, ma narax xi World Champion li kien World Championship metri li tajt illallu kemm kien sfortunat biex qatt ma rebaħ kampjonat. Imma xi nies naħseb jużaw il-fatt li qatt ma kiseb podium mod wis esaġerat bħala kritika tiegħu naħseb. Jiena naħseb huwa midfield driver solid xejn inqas u xejn iktar personalment. U hekk ngħid jiena xorta jidher li se jkunu dejjem jidher li se jkunu u għax jiena naħseb Gunter Steiner kont nitlob il-Ferrari wieħed mis-sewwieqa tagħhom Voldiri. Imma jiena naħseb il-ħass jixtiequ sa ċertu punt. Is-sewwieqa tagħhom ma jkunux dipendenti fuq il-Ferrari sakemm ma jkunx il-Ferrari ma jagħmlux push għal xi wieħed mill-akademi li verament huwa fenomenu. Noqgħod attent fuq Oliver Bearman is-sena d-dieħla fil-Formula 2, forsi jispikka, nista' naraw fuq dak. To be honest, Schwarzman naħseb hemm wis optics negattivi li jaħdmu kontrih. In-nazzjonalità tiegħu fl-aħħar mill-aħħar. Eżatt. Xorta ta' kont minkejja li hu isu attwalment b'liċenzja tal-Iżrael u għandi kun u kien twilet hemmhekk iżda ħafna jqisuh Russu. Il-fatt li Russu il-ħaż diġà kellhom Russu li tajru lem. U kalamaj li tsemmejtu jidher kuntent ħafna fl-Indikar u fil-fatt is-sena laqqas kien mal-Akkademija tal-Ferrari. Inkella, min se tieħu ma tantx hemm li għandhom super license, l-unika wieħed Giovinazzi li għalija biex tieħu lilu. Might as well nieħu Hülkenberg, frankament. Giovinazzi kien pjuttost forgettable ta' ukoll. Ġifieri tirrifletti r-realtà għal tim bħal ħassu daw.
qegħdin iktar lura u fil-klassifika mhumiex huma tista' tgħid aħna għandna terminu li nużaw Lażlu l-aħjar fl-ekonomija. mill-lar ngħidu hekk. Probabli huma sa ċertu punt price takers ngħidu aħna fl-ekonomija ngħidu price takers, jiġifieri m'għandhomx l-abbilta jagħmlu l-poter, sa ċertu punt da l-istess driver takers as opposed to driver choosers, beggars tista' tgħid għax Eżatt. it-tajbin mhux se jmorrulek mal-ħassu. Le, mhux hekk. Hija realtà u l-istess probabbli Williams, ħela tinsemmu l-Williams. Iġma diħla l-aħħar tal-Latifi fil-Formula 1. Good riddance. L-aħħar tal-li għal Alonso mal-Alpin. Rridu niftakru. Alonso sejb IM. Ekku għal mal-Aston Martin. Jiġifieri għandna ħafna farewells. Biss fuq Abu Ekku. Dhabi ħanet kan mużjat il-ġimgħa U d-dieħla. kostrutturi għandek l-standings, xtajt? Le, l-klassifika diġà tajnija, biss Tal-kostrutturi tajnija? hija tajnija diġà. Rilat najdu dwar kostrutturi. Għatem ftit battalji u kol. Għatem battalja tajba bej Alfa Romeo u Aston Martin. Eżatt, u bejn Infakru li l-Alfa Romeo. Ħassu l-Alfa Tauri. Vera li l-lum Magnussen spiċċa ħaba, insomma, ġralu ma l-biraħ ta' 8 post fl-sprint. Dak il-punt jaff tisfihom ħafna l-ħas għax probabbli bej dawn it-tnej. Iċ-chances li jiskurjaw punti, xaħat minnhom jiskurjaw punti huma relattivament minimi tista' tgħid sakemm forsi ma jeħdux id-9 jew l-10 post punti jew 2, jiġifieri ħass għandhom vantaġġ ta' xi punti fuq l-Alfa Tauri waqt li l-Alfa Romeo għandu jkun issa kabru l-vantaġġ. 5 punti fil-fatt ukoll. 5 punti għall-Aston Martin. ġdid Jidru fil-grafika. pjuttost well placed l-Alfa Romeo għal dik is-6 post. Eżatt. Imma l-Aston Martin tajjeb ngħidu kif żviluppaw il-karozza diseha bdew vera mkien. Naħseb kienu l-għar karozza fil-bidu tal-istaġun. Bil-mod il-mod żviluppaw u għalija quite clear li spiċċaw almenu s-seba l-aħjar, jekk mhux anke sitt l-aħjar karozza by the end of the season. Fuq hekk ma naraw nar Issa naraw ovvjament nar il-ħadd li ġej kif nagħlqu l-istaġun. Eżattament, grazzi għal-issa Andrew nfakkarkom li dan il-programm na uftit ieħor jitla fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal-għada fit-8 l-programm Mixzone, l-aħħar programm tal-istaġun fejn pratikament ser ikollna l-YouTubers kollha li ser nkunu qegħdin ngħidu tagħna fuq il-lobit tat-timijiet rispettivi tagħna, na programm qed naħseb sija min se jkun live, min se jkun recorded, għadha wkoll intukom il-programm sħiħ għal-ħabta ta' nofsinhar. Jiena mibqija sewjinu sew Andrew Zarb m'għandna xejn iktar xi nżidu ħlif li nawguralkom il-lejl it-tajjeb, jien intikom appuntament tal-programm Mixzone ta' għada u sakemm nerġgħu niltaqgħu, grazzi tal-li segwejtuna u saħħa.